In-nanniet huma riżorsa mhux rikonoxxuta. Hekk qal il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija f'seduta parlamentari speċjali dwar in-nanniet u semhom fis-soċjetà tagħna. Huma repożitorju tal-elf. Snin ta' esperjenza illi s-soċjetà ma tirrikonoxxix bl-ebda mod. Għandna librerija ħajja ta' esperjenzi, ta' valuri illi jagħmlu l-familja tagħna, jagħmlu s-soċjetà tagħna. Għal ukoll li l-nanniet huma ħażna tal-imħabba. L-imħabba li joffru n-nanniet hija waħda kbira u bekk mhuwiex xieraq li n-nanniet jiċċaħdu minn man-neputijiet tagħhom. Sostna wkoll li fuq kollox il-familja u l-għaqda tibqa' xi ħaġa fundamentali f'Malta. Żied jgħid li l-anzjani u n-nanniet għandhom kontribut kbir xjagħtu u bekk irridu napprezzaw iżjed u nħeġġu aktar l-idea tal-anzjanità attiva. Wasal iż-żmien fejn is-soċjetà tifhem eżatt il-kontribut trement illi jagħtu n-nannit tagħna lis-soċjetà b'mod mhux rikonoxxut, b'mod mhux imħallas, b'mod illi joltrepassa mhux il-volontarjat għax huwa qatt ta' mħabba inkondizzjonata illi ngawdu minnu bla qis u din hija xi ħaġa illi titlaq lil mill-liġi. Fl-istess seduta parlamentari, id-deputat Marija Degwara tkellmet dwar ir-realtà li n-nanniet xi drabi ħosshom imweġġa ħafna meta għal xi raġuni jew oħra jiġu mċaħda milli jaraw in-neputijiet tagħhom. Hawnhekk saħqet fuq il-bżonn li l-ġenituri ma jużawx l-itfal bħala għodda li tintuża biex tweġġa'. Tennit tgħid li fl-iqsar żmien possibbli il-Parlament għandu jistudja din il-problema u joħloq qafas fil-liġi biex in-nanniet ikollhom id-dritt li jaraw u jgawdu lin-neputijiet tagħhom. Diskors ieħor sar mid-deputat Ivan Bartolo illi faħħar lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta taħ id-Dekasteru tas-Solitudni għaliex taq propju li jindirizza din l-isfida fis-soċjetà tagħna. Ejjew naħdmu favur kultura li fiha ma nagħlqux qalbna għan-nanniet u l-anzjani, hekk sostna Ivan Bartolo. Aktar kmieni fis-seduta Filip Kirkop, il-President tal-Fondazzjoni Nanniet Malta, qal li numru ta' nanniet f'Malta qed jiġu mċaħda milli jaraw in-neputijiet tagħhom. Enfasizza wkoll il-fatt li anke ċ-Charter Ewropew jagħti dritt li tfal li jkollhom aċċess għall familja estiża tagħhom, inkluż in-nanniet. Kirkop tkellem dwar diversi sfidi li qed jaffaċċjaw in-nanniet fosthom is-solitudni u l-isfruttament u insista li dawn mhumiex każijiet iżolati. Il-President ta' Nanniet Malta qal li l-Fondazzjoni diġà għamlet pressjoni fuq l-Unjoni Ewropea biex jitwaqqaf Jum Ewropew għan-nanniet. It-tieni ħadd ta' Ottubru jiġi ċelebrat Jum in-Nanniet f'pajjiżna. Din is-sena qed jiġi ċelebrat il-5 anniversarju mit-twaqqif tal-organizzazzjoni Nanniet Malta.